Joseph Muscat wieħed terremot politiku jien qiegħed ngħid ejja nwettquh. U rrid nagħmel ċar il-gvern immexxi minni jinvestiga dawn il-każi għax in-nies iridu l-ġustizzja. U jien irrid nara li l-ġustizzja ssir. U forsi fil-passat mhux dejjem il-Partit Nazzjonalista ta' biżżejjed importanza għall ġustizzja f'dan is-sens. Illi ssir ġustizzja favur min bata l-inġustizzja. Imma ħaq ma' min wettaqa dik l-inġustizzja. Din il-ġimgħa niltaqa' ma' waħda carer l-isptar Mater Dei. Għalt li hekk sew, għalt li jien għaliex naħdem ma' kuntrattur bħala carer u s-servizz jingħata lill-isptar, imma qiegħda mal-kuntrattur mhux mal-gvern, titħallas bil-561 fis-siegħa. Tagħmel l-istess xogħol bħal carer oħra imma mal-gvern. Huma jitħallsu bis-7 euro jew aktar. X'jiġifieri? Dik qed tħallas għall korruzzjoni? Għaliex li kieku l-gvern ġab biżżejjed flus minn dik l-art kien ikollu biex itjar anke lilha bis-7 euro li hu żgur hu illi hekk bdejna b'distak daqshekk ta' 12% u issa nżilna 3-4%. Għamilna avvanz, tajna 3/4. Allura dik timlini iżjed enerġija jien għax jekk jien f'4 snin tajt 3/4 fl-aħħar tat-tiġrija, allura jien nista' naqta' il-kwart ieħor. U dan għandu jimlina ħafna u ħafna b'kuraġġ. U għal min ħaseb li kien impossibbli, issa qegħdin nuru illi huwa possibbli